Kienet inkjesta marittima qatt qabel ma kienet saret inkjesta pubblika iżda fil-każ tal-Umel Farud il-qraba setgħu jsegwu l-proċeduri kollha u kienet miftuħa għal ġurnalisti mhux kif implika l-Prim Ministru. Dawn huma l-konklużjonijiet li joħorġu mill-fact checker tat-Times wara li Robert Abela prova jgwadanja punti politiċi billi minflok għażel li jġiel lill-Ministri tiegħu jerfgħu responsabilità politika b'rabta ma' traġedja ta' Jean Paul Sofia għażel li juża l-mewt ta' 9 min-nies fi traġedja oħra illi seħħet 30 sena ilu. F'inċident wieħed tilfu ħajjithom 9 ħaddiema. U dakinhar ħbib tiegħi kienu għamlu inkjesta ma m'għamluhiex pubblika, kienu għamlu inkjesta fil-magħluq. Għamlu inkjesta amministrattiva, sejħula inkjesta marittima, u kien hemm 3 esperti fuqha dakinhar. Dak li qal Abela huwa veru xejn u mhux veru li l-inkjesta msejħa mill-gvern ta' dak iż-żmien kienet saret fil-magħluq tanti li attendew għalija kemm il-qraba kif ukoll diversi ġurnalisti konferma li waslet anke minn waħda mit-tfal tal-vittmi li din il-ġimgħa tkellmet mal-ġurnalist Djoni Borġ. Issa ftakar fihom da. Issa hemm il-provi hemm l-iswed fuq l-abjad hemm l-inkjesta. Damet kważi sena sejra l-inkjesta. Jaf x'inhu jgħidha jew għax issa irid jipprova għax ġara li ġara ħajprova jġeffa l-disabitni fin-nof għal-gwadan tiegħu. Mhux vera, l-inkjesta saret fil-miftuħ, mhux fil-magħluq. Jiena lija ħaġa disgustanti għall-aħħar hu. Dew se biex jiggwadanjaw da għax inkjesta saret fil-miftuħ. U seta' jattendi kulħadd. It-Times ukoll ikkonfermat dak il-rapport ta' Net News fl-aħħar jiem bil-fact checker juri li l-inkjesta marittima tefet ir-responsabilità fuq it-tmexxija tat-Tarzna u li dak iż-żmien kienu saru żewġ inkjesti l-oppost ta' dak li rrid jagħmel Robert Abela fil-każ ta' Jean Paul Sofia. Dwar l-esplużjoni tat-Tarzna kienet saret inkjesta maġisterjali u l-inkjesta marittima fil-miftuħ immexxija mill-istess maġistrat u li eventwalment il-konklużjonijiet tagħhom kienu ġew amalgamati flimkien. Sinifikanti wkoll il-fatt li l-inkjesta marittima kienet ġiet appuntata immedjatament u mingħajr tkaxkir tas-saqajn tant illi f'temp ta' 11-il xahar kienu ħarġu l-konklużjonijiet li wkoll kienu pubbliċi.